Ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tal-Imsida għamlu U-turn totali brabta mal-proġett propost tal-Imsida Creek. Dan wara li fl-aħħar sigħat il-Kunsill Lokali tal-Imsida immexxi mis-Sindku Nazzjonalista Charles Servaggi ippubblika ittra mibgħuta lill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet fejn ingħatri l-Kunsillu kontra l-bini ta' flyover bħala parti minn dan il-proġett wara mozzjoni li tresqet. Madankollu din il-pożizzjoni hi kompletament l-oppost ta' dik li tieħdet mill-istess esponenti tal-Partit Nazzjonalista fl-laqgħa fl-aħħar leġislatura fejn kien intlaħaq qbil unanimu dwar il-proġett kif propost. Aktar dwar dan spjegat ma' dal-istazzjon il-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Imsida Margaret Baldacchino Cefaj li f'dak iż-żmien kienet isservi bħala sindku. Bħala Kunsill Lokali għal dal-aħħar 5 snin diskutu dan il-proġett. Kien hemm diversi diskussjonijiet fejn il-żewġ naħat tal-Kunsill Lokali, il-Kunsilliera ħadu sem mod attiv u pparteċipaw fejn kellna xi mistoqsijiet ġew imwieġba, fejn kellna suġġerimenti għaddejnihom u ġew milquha, saret ukoll laqgħa pubblika għar-residenti, saru wkoll diversi laqgħat ma' laqdiet li huma kienu konċernati mill-proġett. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar il-Kunsill kollu kien qabel li jsir dan il-proġett. Dan jikkonfermawh minuti tal-laqgħa 49 ta' tmien leġislatura li saret fil-31 ta' Jannar 2023 ta' ġie rreġistrat bil unanimu bejn ir-rappreżentanti tal-Kunsill Lokali, inkluż tal-esponenti tal-Partit Nazzjonalista li għadhom iservu llum fuq il-Kunsill. Dakinhar Baldacchino Cefaj bħala sindku kienet qrat ittra li tajt nixtieq ninforma li waqt is-seduta tal-Kunsill li saret nhar it-3 17 ta' Jannar, il-Kunsillieri għamlu diskussjoni oħra fejn unanimament hemm dwar il-proġett tal-Imsida Creek kif ġie propost. Il-proġett propost jinkludi l-bini ta' flyover 60% ta' spazji miftuħa ġodda bi pjazza pedonali tal-2000 metru kwadru, bandli u latrini ġodda, parkeġġi, cycling lane u kanal tal-ilma twil 300 metru biex jevita l-arar kaġunat mix-xita. Minn barra hekk il-minuti tal-Kunsill juru wkoll kif Charles Servaggi li llum huwa s-sindku tal-lokalità kien għamilha ċara li hu sħabu tal-Partit Nazzjonalista huma favur il-proġett u l-uniku tħassib li wrew kien dwar l-skate park u l-ammont ta' karreġġati fuq il-flyover. Bekk il-mozzjoni li kienet ippreżentata fl-aħħar jiem tmur kontra dik li kien hemm qbil fuqha qabel. Fi stqarrija maħruġa mill-Partit Laburista dwar dan kollu intqal kif b'dan l-aġir il-Kunsilliera Nazzjonalisti qegħdin jippruvaw ixekklu il-proċess ta' dan il-proġett. Intqal li hu ċar li l-Kunsilliera Nazzjonalisti kellhom istruzzjonijiet mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista biex jitfgħu it-tajn fuq il-ħidma tal-Gvern Laburista u fl-istess ħin bħal Bernard Grech jemxu ma' trend tal-populiżmu akkost li jmorru kontra l-prinċipji u l-fehmiet tagħhom stess. L-istqarrija temmet tajt kif il-Kunsilliera eletti fisem il-Partit Laburista mistennija jaraw li dak li ġie propost u maqbul jiġi onorat.